Kien propju l-ġimgħa li għaddiet meta żewġ priġunieri oħra nqabdu bid-drogi waqt rejd li sar fil-ħabs ta' Kordin. Ir-rejds għall-arrieda li f'dawn l-aħħar xhur bdew jagħtu riżultati huma fost miżuri li qed jittieħdu biex tkun ikkontrollata droga fost il-priġunieri. Bħalissa u għal żmien temporanju it-tmexxija tal-ħabs qiegħda f'idejn l-assistent kummissarju Rej Żammit. Nippruvaw nilimitaw kull rokna li hemm. Jekk kien hemm pereżempju workshops illegali, dawn neħħinihom kollha. U li fis-sens isma' dawn ma jistgħux joqgħdu hemmhekk. Jekk kien hemm biex ngħidlek min irabbi ċertu affarijiet li jista' jagħmellek ċertu affarijiet, dawn neħħinihom kollha għax mhumiex permessi, mhux qed għandha xi ħaġa kontra l-individu, għax ma kienux permessi. Mela il-faċilità korrettiva li ma ħobbx ngħidilha ħabs, faċilità korrettiva kif suppost, qed nippruvaw illi kull rokna li hemm kobor enormi innatfuha. Fost oħrajn għall-ewwel darba qed isiru testijiet aktar spissi fuq il-ħaddiema minn barra fuq il-priġunieri. F'Awwissu li għadda żewġ uffiċjali tal-ħabs instabu pożittivi għad droga, kokaina u tkeċċew. It-telqa fil-ħabs ta' Kordin fi żmien amministrazzjoni preċedenti kont missa bidejk. Fost l-oħrajn punch clock ma jaħdimx, vetturi mhux spezzjonati qabel jitlu l-ħabs u klieb li suppost imħarġa biex ixommu droga spiċċaw bħala annimali domestiċi tal-priġunieri. It-telqa fil-ħabs ta' Kordin fi żmien amministrazzjoni preċedenti hija riflessa wkoll minn dak li qal l-imħallef Michael Mallija f'Diċembru ta' sentejn ilu. F'sentenza li tal il-Josette Bickel li kienet magħrufa bħala r-reġina tal-ħabs kellu kliem ibes ħafna għal mod illi bih kien qed jitmexxa l-ħabs dakinhar. Fl-istess sentenza, il-qorti dakinhar kienet qalet: il-verdett tal-ġurati mhux biss kontra Josette Bickel, iżda kontra s-sistema li topera b'daqshekk impunità żmien daqshekk twil. Sistema li tidher li fallit u m'hemm xejn korrettiv f'dik il-faċilità, fejn nies li jkunu relattivament notfa qegħdin f'riskju kbir li joħorġu mill-ħabs qar milli daħlu. L-assistent kummissarju Rej Żammit tkellem ma' One News dwar uħud mill-inizjattivi li ttieħdu fl-aħħar xhur biex il-priġunieri jiġu edukati, ikunu integrati aħjar u s-soċjetà taċċetthom. Li qed nagħmlu huwa li fejn qed jersu qed inkellmu l-local councils pereżempju, infatti ftit ieħor għandna laqgħa ma' ħafna mill-local councils biex ngħidu nux ma' dawn. Ejja nibdew irresqu iktar x'inhu ma jagħmlu, ejja indirizzaw il dawn qed jagħmlu huma. Ejja ngħidu irranġaw lek playing field, żebaħ u hekk. Għamilha fil-dik tiegħek illi dawn għamluh l-inmate, mhux sempliċement isma' rranġajna playing field. Għall-argument qed ngħid, ħalli s-soċjetà tibda tgħid il-komunità tkun taf li qed jiġri xi ħaġa. Bħalissa fil-faċilità korrettiva ta' Kordin hemm 621 priġunier, minn dawn 250 huma barranin. Minn Marzu l-hawn kien hemm kollox 19 il-każ ta' qabdiet ta' droga fil-faċilità korrettiva ta' Kordin.